jistaqsi kull nhar ta' ġimgħa fid-9:20 ta' filgħaxija fuq One. 40 ristorant f'pajjiżna b'mod uffiċjali nataw il-plakka tal-Michelin wara li ġew rikonoxxuti fil-5 edizzjoni tal-Gwida għal Malta. L-ażjenda Michelin hi rinomata l-evalwazzjoni internazzjonali li tagħmel fl-eċċellenza kulinarja. Notevoli jispikka ristorant Iron Harbour biex bekk issu l-uniku f'pajjiżna li jikklassifika bħala ristorant b'żewġ stilel. Il-massimu ta' stilel li restorant jista' jikseb huma 3. Sadan intant fl-istess konferenza tal-aħbarijiet ġew rikonoxxuti 6 ristoranti li għandhom stilla waħda fuq il-Gwida Michelin. Rosami f'San Ġiljani klassifika l-ewwel darba ma' ristoranti Bahja, De Mondjon, Fernando Gastrotek, Noni u Undergrain li l-kol żammew l-istilla li kienet natatilhom fi gwidi Michelin preċedenti. Dawk ir-ristoranti rikonoxxuti fis-sezzjoni Bib Gourmand Establishments telgħu għal 5 bil-klassifikazzjoni tar-restorant Aju fil-Gżira. Ġew rikonoxxuti wkoll ir-ristoranti li klassifikaw fis-sezzjoni ta' stabbilimenti rakkomandati fil-Gwida Michelin. F'din is-sezzjoni hemm 28 ristorant: Terroir, Level 9 by Oliver Glowig, 180 St. Christopher Street, Kajseki u għal Sale fix-Xahar Għawdex ikklassifikaw f'din is-sezzjoni propju fil-gwida ta' din is-sena. Brabta ma' dawn ir-riżultati sbieħ li jkomplu jiġdu kemm qed javvanza s-settur tal-ospitalità, partikolarment fil-gastronomija, il-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo rrimarka kif il-livell milħuq minn dawn ir-ristoranti u xhieda tat-talent Malti fil-qasam. Rridu naraw li dal-livell ta' kwalità jinżamm u kemm jista' jkun jitjieb anke għas-snin li ġejjin għaliex dan huwa settur din hija niċċa partikolari ħafna li kapaċi tattira t-turizmu matul is-sena kollha u għalhekk din sertenna biex inkomplu nsaħħu s-sostenibilità tat-turizmu f'pajjiżna mhux biss llum iżda anke snin li ġejjin. Il-Ministru Bartolo sostna wkoll l-importanza tal-edukazzjoni fil-qasam fosthom bl-ITS li llum il-ġurnata qed joffri għażla vasta ta' korsijiet fil-qasam biex dan ikompli jilħaq livello li ta' kwalità. Minnaħa tiegħu il-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità Turiżmu Karlo Mikallef tenna sodisfazzjon tiegħu brabta ma' dan it-tragward importanti u spjega kif dawn ir-restoranti se jkompli jattiraw turisti li propju jfittxu restoranti f'din il-gwida filwaqt li jipprovdu l-ogħla livell ta' ospitalità għat-turisti in ġenerali.